Razziafna l lem għot Farruġa, maħnaħat għol-oppozizjoni. Madam Speaker, Madam Speaker, ħasra l-istajna nevitaw, izda maħnix. Imma ejjan ħarsu minissa l quddim Ministru, senappellalek, xtaqtek kontawnek, l-ambjent u saħħitna. Laqwa investiment li għandu l bniedem Ija saħtu. Ija e nifqu mill-mizuri ta' emil ta' tullitil, tullitt. Ta' nof sajrana biex ta' parsi saru. Aħna kull-membru f'din il-kamra għanna responsabilta' ta', ta saħħet uħajet il-nis għanna responsabilta dik it-tarbija li t-bati blażma ħabba traflarja. Għanna responsabilta ta' dak it tfajja li jixtieq juża r-rota, imma ma jistax juża fi triq għassieħbu ġalaqata. Għanna responsabilta għal dak ir-raġul l-mara li qegħdin bil-kenser meta neħħejna valenu u zidna min joħra. Għanna responsabilta għal dik it-tifla tal-iskola li titmur il park tal-maestral imma tibza għax il-ħin tal-vizitazzjoni jikonċda eżatt mal-ħin tal-kaċċa. Għanna nibżaw għall lokalita li qed fil sens komunitarju għax memx wasat. Għax memx wasat. Għanna nibżaw għal-kampanja li qed mlewa pompi tal-petrol li ma għandix bżon. Ma għandix bżon. Għanna nibżaw għall libra ta' xtutna li suppost nħarsu imma nagħlqu għajnejna għax dawk huma ta' ton. Dawk ma jimpurtax. Aħna għandna responsabilità u inti ministru li mintixaw għandek responsabilità ikbar Taċċettax kollox li għajdu lek Kastilja. Ta' binu minn fuqek. L-ambjentu għal qalbek. Medeċ kelmu fuq romanticizmu, edin kelmu fuq s-saxħa ta' n-nis. Ejan ħarsu b-sens komun, ejan ħarsu b Kull deċizjoni bazzwija tal-era u tal-Ministeru, inkunu edin neqrdu s-saxħetna, s u l In-kunu Inkunu edin ne l-kapital naturali li għatina identita l-kol. Madam Speaker, l-arja, l-ilma li nxorbu, l-spazi, l-eleqi, l-xari, l-irdumijiet, l-ibħra, u ma kolla saħħitna. ħasra stajna nevetaw, e janħarsu minissa l-quddim, u nevitaw. nir ne l-ħaddima kolla tal-era, ta' Malta, tal-Ministeru u tas segretarjat Għax nifem li forsi mill-lum bl tal opposizjoni san ħarsu iktar il-qoddin. Grazie ħafna, skada l-ħin għall u s kollu li fadal uwa għannaħat tal-gvern. Nsejħal aktar remarki l-onorevoli Rodrigaldes.